F'sentenza li stħarġet fil-ċirkostanzi li fihom immigranti nżammu fuq bastiment tal-Captain Morgan fl-eqqet tal-pandemija COVID-19 fl-2020, il-qorti qalet li ma tistax taqbel li l-immigranti kellhom jiddaħħlu fuq l-art meta l-portijiet kienu magħluqin. L-immigranti eventwalment kienu ġew rilokati f'pajjiżi terzi wara kien possibbli għalihom jiddaħħlu f'ardna. Il-qorti li qalet dan f'sentenza li ngħatat f'kawża li l-immigranti fetħu kontra l-Prim Ministru, il-Ministru għall-Intern u l-Avukat tal-Istat iddikjarat li l-immigranti ma kinux igawdu minn xi privileġġ iżjed minn ħaddieħor. Dak iż-żmien ebda bastiment ma seta' jidħol sarf dawk li kienu jġibu servizzi essenzjali għall-pajjiż. Il-liġi, żiedet tgħid il-qorti fis-sentenza tagħha. Il-fatt li nżammu fuq il-baħar, il-qorti qalet li ma wassal l-ebda ksur ta' drittijiet tagħhom u l-Prim Ministru Roberta Bela u l-Ministru Byron Camilleri ġew meħlusa minn kull responsabilità. Min-naħa l-oħra, l-Avukat tal-Istat ġie ordnat ħallas kumpens ta' 20,000 euro brabta ma' proċessi li l-qorti rabtet ukoll ma' liġijiet antiki. Raġel ta' 34 sena tressaq fil-qorti Tawdex dalgħodu fejn ġie mixli li abbuża minn bintu waqt li kienet taħt il-ħarsien tiegħu. Bl-allegat każ iseħħ madwar 4 ġimgħat ilu f'Għawdex stess. Hekk kif instama l-każ, il-prosekuzzjoni qalet li kienet qiegħda toġġezzjoni għal ħelsien mill-arrest sakemm tinstema' x-xhieda tal-allegat vittma u l-omm. Skont il-prosekuzzjoni, it-tifla vetħet qalba mal-guidance teacher tagħha li ħeġġitha biex tgħid lill-omma jew lil xi ħadd li tafda. Jidher li dakinhar stess, it-tifla marret tgħid kollox lill-omma u mill-ewwel marru jagħmlu rapport fl-assa fejn skattat l-investigazzjoni. Jidher ukoll li l-missier kien iżomm kuntatt sew ma' bintu, hekk kif jidhru numru ta' messaġġi li l-imputat bagħat lill-bintu fuq WhatsApp. Aktar minn hekk, il-prosekuzzjoni qalet li fil-passat l-imputat kellu diversi każi ta' vjolenza domestika, tant li wkoll tressaq fil-qorti dwarhom, iżda qatt ma nstab ħati. Wara li semet li żewġ partijiet, il-qorti ordnat lill-imputat biex jibqa' taħt arrest preventiv fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.